17 il-membru, 7 irġiel u 7 nisa u 3 membri tal-kleru ġew ordinati bħala kavallieri u dami ġodda tal-Ordni Ekwestru tas-Santu Sepulkru ta' Ġerusalemm f'Malta. Dan waqt iċ-ċerimonja tal-investitura li saret is-Sibt filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. F'din iċ-ċerimonja speċjali f'pajjiżna ġie l-Gran Mastru tal-Ordni, il-Kardinal Fernando Filoni. L-oriġini ta' din l-ordni f'pajjiżna jmorru lura għas-seklu 17 fejn kien hawn kavallieri fuq bażi personali. Iżda uffiċjalment din l-ordni twaqfet f'Malta f'Marzu tal-1996 u fl-istess sena saret l-ewwel investitura. Iċ-ċerimonja tas-Sibt filgħaxija saret fil-25 anniversarju mit-twaqqif ta' din l-ordni f'pajjiżna. Dan l-ordni iżda twielet fl-art imqazza lejn tmiem is-seklu 11 fi żmien il-Kruċjati. Dwar din iċ-ċerimonja tkellimna mal-logotenent għal Malta tal-Ordni Ekwestru tas-Santu Sepulkru ta' Ġerusalemm, Robert Buontempo, li qalilna kif din l-investitura ir-rit kien wieħed differenti. Elimina x-xabla bħala dubbing u dana l-Gran Mastru daħħal ġdid illi ħanużaw dik li għajdu l-akroċja stile. Is-salib li kien juża tipo Papa Ġwanni Pawlu II, però minar il-ġisem ta' Kristu ġo fih. U r-raġuni hija verament sabiħa għaliex meta jpoġġi fuq l-ispalla anke allura tad-dami, isu qiegħed ipoġġilek fuq spallejk idejn il-Papa stess biex tur ir-rabta li hemm bejn l-ordni u l-Papit. Il-Papit kienu Gran Mastri tagħna propju sa 1949 u mbagħad meta jiġi appuntat kardinal. F'din iċ-ċerimonja l-ewwel inqara d-digriet iffirmat mill-Gran Mastru u wara il-membri l-ġodda qamu bil-wifqa quddiem l-artal sabiex jiddikjaraw li huma lesti li jissieħbu f'din l-ordni. Hawnhekk wara 17 il-membru marru wieħed quddiem il-Gran Mastru fejn poġġa s-salib fuq l-ispalla tal-lemin tagħhom minflok ix-xabla. Wara r-rit, il-membri l-ġodda tlibsu s-salib tal-ordni. L-għan ta' din l-ordni huwa li jkunu ta' sosten għal kull tip ta' Kristjani u anki jgħinu fi-skejjel fosthom l-Università ta' Betlem u sptarijiet. Fil-fatt għal din iċ-ċerimonja kien hemm preżenti membri tal-Knisja Ortodossa, il-Knisja Griega u dinjitarji minn madwar l-Ewropa. Preżenti wkoll għal din iċ-ċerimonja kien hemm l-Arċisqof ta' Malta, il-Monsinjur Charles Cicluna u l-Arċisqof Emeritu Monsinjur Paolo Cremona.